L-Europarlamentari Nazzjonalista David Casa appella l-investigazzjoni dwar l-użu sistematiku tad-dejta privata ta' ċittadini bl-iskop li l-korruzzjoni kif fisser u stess tiġi istituzzjonalizzata ħalli taġevola lil Partit Laburista. Fi stqarrija David Casa qal li chats li ġew leaked minn WhatsApp juru biċ-ċar li d-diskriminazzjoni qed isir fuq bażi ta' lealtà politika li ma' dejta qed tinżamm il-Partit Laburista u l-politiċi korrotti tiegħu fl-entitajiet governattivi. Casa irrefera għaċ-chats li ġew żvelati u li juru b'mod ċar kristall li persuni li qed japplikaw għal-liċenzja tas-sewqan kienu qed jiġu diskriminati minħabba twemmin politiku tagħhom. Fi kliem il-membru parlamentari Ewropew Nazzjonalista, dawn iċ-chats jikxfu ftit biss minn erq. Iċ-chats juru l-operat organizzazzjoni kriminali li m'għandha l-ebda limitu biex tibqa' fil-poter. David Casa qal ukoll li l-użu tad-dejta privata l-iskop ta' diskriminazzjoni sistemika ma jinħafirx. Dan ifisser ukoll li qed jinkisru b'mod gravi drittijiet fundamentali Ewropej tal-protezzjoni tad-dejta.